Ftit inqas minn 4 ġimgħat wara r-riżultat elettorali u aktar minn 3 ġimgħat wara l-ħatra tal-kabinett, il-kap nazzjonalista Alex Borg ħabbar ix-shadow cabinet tiegħu fejn ikkonferma numru ta' leaks li rrapporta dwarhom One News fl-aħħar jiem. Ma dan l-istess sorsi fih dan il-Partit Nazzjonalista wkoll tennew li tfassil tax-shadow cabinet seħ wara ġlied kbir intern bejn il-fazzjoni ta' Adrian Delija u dik tal-establishment. Ta' Delija qed jinsistu li għax huma ġabu l-aktar voti nazzjonalisti jixraq li Adrian Delija jsir viċi-kap b'akklamazzjoni, jiġifieri mingħajr ma jikkontesta ħadd. Delija jrid ukoll ikun il-kelliem uffiċjali għas-saħħa ħalli jkun jidher qed jagħmel l-istess xogħol tad-Deputat Prim Ministru Ian Borg. Tal-establishment qed jagħmlu minn kollox biex iwaqfu lil Delija u rnexxilhom jimbuttaw biex minflok dan jibqa' kelliem għall-finanzi, qasam fejn ma qatax wisq figura tajba. Min-naħa l-oħra konxi li diffiċli jwaqfuh milli jsir viċi kap, tal-establishment qed jimbuttaw biex jitneħħa Alex Perici Kalaxxone minn viċi kap u floku jsir Mark Anthony Sammut jew Darren Karabott. Il-formazzjoni ta' Alex Borg tikkonferma dak li żvela One News, jiġifieri li għawdex ingħata lil Frank Anthony Tabone, anke jekk dan ma ġiex elett direttament mill-voti tal-Awċin, iżda mill-mekkaniżmu tal-proporzjonalità. Ġie konfermat ukoll kif Alex Borg ħoloq kelliema 8 b'kollox li huma meqjusin inferjuri u jridu jwieġbu lill-oħrajn fuqhom. Fost dawn hemm Beppe Gallia li wkoll kienet jippretendi li jkun kelliema l-għawdex, iżda minflok spiċċa bil-volontarjat. Min barra jekk deċiżjonijiet li waslu għal tumakki oħrajn jinkludu dik li Justin Xkembri jitneħħilu d-Dekasteru tal-Edukazzjoni kif kien fl-aħħar leġislatura u taħlarti l-kultura u l-wirt nazzjonali.